Il-minuta tibda issa. Christabel Borg Breka, Deputat Direttur Amministrattiv. Christabel, mela inti taħdem fis-settur kreattiv l-amministrazzjoni. Kif bdejt f'dan il-qasam? Bdejt naħdem fit-teatru u dak iż-żmien kienu tawni l-opportunità li nibda wkoll naħdem fl-amministrazzjoni. Kif taħseb li taħdem fl-arti tejn persuna l-oħroġ l-aħjar tagħha? Meta persuna hija kontenta ħa toħroġ l-aħjar tagħha. Seb fix-xogħol tiegħi nara kemm li noffru opportunitajiet lil dawk li ma jaħdmux fl-arti. U anke n-nies li jaħdmu fis-settur li inkomplu ntejbu l-kondizzjonijiet tagħhom. U inti x'ittik l-iktar sodisfazzjon? Naħdem mat-tim li jemmem f'dil viżjoni, qiegħda f'dil pożizzjoni li nwassal l-arti l-iktar settur vast. Tħoss li ħajġri xi ħaġa tajba s-settur.